Rapport infassal minn esperti ta' Bord Konsultattiv tal-Kummissjoni Ewropea iddeskriva bħala impressjonanti l-proġetti ta' riġenerazzjoni tal-Fondazzjoni Valletta 2018. Innotat ukoll progress importanti fl-implementazzjoni tal-programm tal-Kapitali Maltija bħala l-Kapitali Ewropea għall-Kultura. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li dan ir-rapport ġie mfassal wara li ż-żewġ membri tal-istess bord żaru lill-kapitali ta' Gżiritna lura f'Jannar. Fejn waqt din iż-żjara ddiskutew mat-tim tal-implementazzjoni temi tal-immaniġjar, il-governanza u l-programm finali fost oħrajn. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Jason McAuliffe esprima sodisfazzjon għal mod kif ir-rapport isostni bl-aktar mod ċar li Valletta 2018 miexja fi triq it-tajba. Dan is-suċċess mistenni jinħassu wkoll għal ħafna żmien wara li tkun għaddiet is-sena 2018. L-esperti kienu impressjonati b'mod partikolari bil-proġetti ta' riġenerazzjoni u infrastruttura fosthom dak ta' strada stretta. Rimarki pożittivi oħrajn li spikkaw fir-rapport kienu dwar l-istruttura ta' governanza ċara u l-appoġġ politiku. Jason McAuliffe saħal il-Fondazzjoni ser taħdem ukoll ir-rakkomandazzjonijiet li tal-Bord li jinkludu s-suġġerimenti li r-residenti tal-Belt Valletta jkunu involuti kemm jista' jkun fl-iżvilupp ta' post kreattiv kif ukoll li jingħata rapportaġġ ċar u regolari lil Bord Konsultattiv. Sal-aħħar ta' Lulju 2016 il-Fondazzjoni se tibgħat rendikont sieħ tal-proġetti, l-istat tal-implementazzjoni u l-budget kif ukoll tal-ħidma fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-panel sal-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena. L-għanewlieni tal-Fondazzjoni, konkluda McAuliffe, dejjem ser jibqa' li toħroġ lil Malta u lil Belt Valletta ta' nies.